Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ġurnal Brittaniku The Guardian ikklassifika lil Malta mal-aqwa 10 destinazzjonijiet kulturali għall-2024. Dan ir-rikonoxximent minn dan is-sors tal-medja influenti internazzjonalment segwit ukoll minn miljuni ta' persuni isemmi kif ir-rebbieqa li ġejja Malta sorganizza l-ewwel bjennale. Għal dan l-avveniment li se jsir bejn Marzu u Mejju hemm interess qawwi hekk kif kien hemm aktar minn 2500 sottomissjoni minn 75 pajjiż differenti minn madwar id-dinja kollha. The Guardian irrapporta li l-għażla finali għadha trid issir fejn l-organizzaturi lokali qalu matul dan l-avveniment se jkun hemm bosta artisti ta' fama internazzjonali li se jesebixxu x-xogħlijiet tagħhom. Intqal ukoll li l-arti kontemporanja se tkun esebita f'diversi partijiet ta' pajjiżna inklużi f'siti storiċi bħal Palas tal-Gran-Mastru fil-Belt Valletta, fil-Birgu u fit-tempji ta' Xgantija f'Għawdex. Din ma kienx l-ewwel darba li fl-aħħar żmien The Guardian semma u kwalifika lil pajjiżna fost l-aħjar destinazzjonijiet mill-lat turistiku. Dan hekk kif fl-aħħar tax-xahar li għadda il-qarrija tiegħu ikklassifikaw lil Malta bħala destinazzjoni ewlenija infittxija għal matul ix-xitwa fin-nofsinhar tal-Ewropa. Tissemma wkoll b'mod partikolari l-Gżira Awċija, il-mixjiet spettakolari mal-kosta u l-Bażilika ta' Pejnu fl-Arb. Ma jonqos li jissemma wkoll l-ikel bnin, partikolarment il-ħut u l-inbit lokali tal-ola kwalità.